Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddefenda d-deċiżjoni ta' Gvern Nazzjonalista li jaħfert minn 100,000 euro lil Port Ħieles li kellu jgħaddi l-resident ta' Birzebbuġa. Busuttil għamel dan waqt il-programm Disset. Jiġifieri meta kien hemm dik il-maħfra tittieħu kont ukoll ta' xi ħaġa oħra. Dwar il-qasam tal-enerġija Simon Busuttil reġa' kritika l-politika tal-Gvern u meta mistoqsi jgħid x'ikun il-pjan tiegħu wieġeb hekk. Jiena naħseb li la baqa' 4 snin għall-elezzjoni li ġejja huwa prematur li tgħidli x'tett tagħmel inti wara l-2018 li hu żgur hu illi llum qed ngħaddu l-ġudizzju tagħna. Intant wara li f'Xara Bank għalli kuntratti li rebħet Europa Research and Consultancy Limited intrebħu b'kompetizzjoni, f'Disset Simon Busuttil bidel il-verżjoni u qal li darba biss ingħata direct order minħabba fih. Skontu direct orders oħra nataw għax il-Gvern rrid li l-erf tad-diretturi oħra fil-kumpanija. L-unika direct order li ntażlet minħabba fija bħala Simon Busuttil. Fejn kien hemm każi ta' direct orders oħrajn lid-ditta kienet għax il-Gvern rrid speċifikament lil xi ħadd ieħor fid-ditta. Ftit tal-jiem wara li ħareġ li l-kumpanija li kien involut fiha u ħadmet iktar minn 1,200,000 euro f'kuntratti, Simon Busuttil għalli hu ħanqas minn paga minima. Daħħalt fl-aħħar 3 snin li ċċekkjajt inqas mill-minimum wage fis-sena.